wasalna għall-aħħar programm f'dina s-sensiela li qed insemmu il-post l-aktar sagru fid-dinja. U issa nafu li qegħdin nitkellmu fuq dak il-post fejn illum hemm il-muskeja tal-Musulmani, imma fi żmien qabel din il-muskeja sa 70 sena wara Kristu kien hemm it-Tempju ta' Alla. U rajna li kien bena it-Tempju Salamun, kien hemm il-perjodu tal-ewwel tempju u wara li tkisser u nqeret mill-Babilonisti meta il-poplu ta' tribu ta' Ġuda n-naħa t'isfel ta' Iżrael reġgħu lura mill-eżilju minn ġo Babilonja. Bnew irranġaw dan it-tempju u allura mbagħad bdiet għal 500 sena sħaħ l-era tat-tieni tempju. It-tieni tempju li mbagħad kien imwaqqas 70 sena wara Kristu mir-Rumani illi jridu jwaffqu r-rivolta tal-poplu Ludi u kienu kissrulhom it-tempju bħalma qal fil-fatt Kristu stess li ma baqax ġebla fuq oħra fuq minnu. Nafu wkoll mill-bidu tal-programmi li dana il-post kien dejjem fil-pjan ta' Alla li jaslu biex jiltaqa' mal-poplu tiegħu. U rajna li huwa l-istess post fejn Alla ordna lill-Abram jissagrifika l-Isak, huwa l-istess post fejn Ġakob ħolom il-ħolma tas-sellun u l-anġli tarajnu niżlin fuqu. U l-istess post li refera għalih Mosè meta lill-poplu qallhom la tkunu fl-arti mweda il-Mulej stess ser jurikom il-post fejn tofrulu s-sagrifiċċji. Huwa l-istess post fejn David xtara meta wafqet il-pesta u bena altar u mbagħad irid jibni tempju u l-Mulej qallu inti ma tibniex minħabba dak il-ħażin li għamilt imma jibnieh Salamun. Fil-fatt Salamun bena dan it-tempju u allura wasalna issa dak it-tempju li għedna tal-ewwel era u t-tieni era. U spiċċajna il-programm l-aħħar wieħed it-tielet wieħed għax dan huwa ir-raba' fis-sensiela bi kwotazzjoni minn ġol Bibja mill-Vanġelu ta' Ġwanni. U ħanerġgħu naqrawha biex nifriskawna għall-memorja u nkunu nistgħu nidħlu issa għall-programm. U fit-tieni kapitlu ta' Ġwanni minn versi 13 sa 16 naqraw hekk. Kien qorob lajt tal-Lut u Jexua tela Ġerusalem fit-tempju sab min qiegħed ibieħ barrin, naġ u ħamim. U min kien bil-qiegħda jsarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naġ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-mwejjed. U l-bejjiet tal-ħamim qallhom warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Bħalma għedna fl-aħħar programm Jexua seta' qalu hija l-glorja qaddisa ma dixha u issa dal-post m'għadux sagru, ħallihom ħeqgħodu jbiegħu u jagħmlu imma le. Rajna li għal Jexua dan il-post kien qaddis. U nafu li kien qaddis li xalkemm il-glorja xekajna li kisħaba li kienet tinżel u toqgħod fuq l-arka tal-patt fejn fiha kien hemm il-kmandamenti. Issa ma tix tinżel hemm imma xorta issa minfloka dik kien hemm Jexua illi huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Huwa Alla nnifsu li kien qed jippassiġġa f'dan it-tempju permezz ta' ibnu Jexua. U bħalma nafu issa fuq din għal-għolja illum il-ġurnata hemm dik il-famuża moskeja tal-Musulmani li tissejjaħ il-Golden Dome. U għalkemm hemm din il-moskeja, il-post xorta huwa meqjus mill-popju Ludi illi huwa il-post fejn titterġa' tiġi fejn titterġa' tinżel il-glorja qaddisa. Bħalma diġà rajna Alla kien jagħmel fit-tempju telaq minn hemm. Reġa' ġie permezz ta' Jexua il-Messija, Jexua il-Messija tela fis-sema m'għadux hemm imma ser jerġa' jiġi. Ser jerġa' jiġi u dwar dan kiteb anke Eżekjel meta mbagħad kienu
fl-eżilju, meta kien meħud fl-eżilju ġo Babilonja mal-poplu, Eżekjel kiteb fuq dawn l-affarijiet. U naraw fil-ktib ta' Eżekjel il-profeta jagħti diskrizzjoni ta' kif ser ikun it-tempju li issa jmiss jerġa' jitla'. Ħafna jaħsbu li se jitla' tempju mill-bniedem, it-tielet tempju, mhux qed ngħid li ma jistax jitla' imma fl-iskrittura m'hemm l-ebda ordni, m'hemm l-ebda kmand mingħand il-mulej biex nerġgħu nibnu it-tempju. Jiġifieri anke jekk jitla' dan it-tempju, mhux xi ħaġa li Alla jkun qiegħed japprova. U bħalma qed ngħidu allura f'dana il-post bħalissa sakemm jerġa' jiġi Għaxuwa u jibni t-tempju hemm il-Moskeja tal-Musulmani. U forsi l-mistoqsija tiġi waħedha ngħidu allura jekk hemm il-Moskeja tal-Musulmani, kif jista' jinbena tempju? Żgur li kieku jipprova jibnieh il-bniedem illum flok dik il-Moskeja tqum it-tielet gwerra dinjija. Għaliex jekk intom ma tafux l-inkwiet kollu fid-dinja huwa propjament fuq l-art ta' Ġerusalem u dinja waħda minnhom. Il-poplu Ludi ma jistax jerġa' jibni t-tempju fejn suppost kien għax floku hemm il-Moskeja Musulmana. Imma Eżekjel għalilna li meta jiġi Għaxuwa u se jerġa' jibnieh dan it-tempju. Issa, x'se jiġri mill-Moskeja ma nafx. Jista' jkun li din il-Moskeja taqa' b'xi terremot. U weqpaw ċerti illi jekk isir xi terremot u taqa' din il-Moskeja, żgur il-poplu Arbi iwaħħal fil-poplu Ludi li kkawża it-terremot. Żgur mhux forsi nifhmu waħlu. Imma ejja ħalli naraw xi tajt il-kelma meta jerġa' jiġi Għaxuwa permezz ta' Zakkarija. U jekk tmorru miegħi fil-ktib ta' Zakkarija, araw li għandkom il-Bibja magħkom, bħal dejjem sabiex tkun tistgħu issegwu dak li aħna qed ngħidu dak li aħna qed nagħmlu. Għalhekk il-programm jismu Hemm Miktub għax aħna naqraw x'hemm miktub fil-Bibja kollha u mhux inwarbu xi biċċa biex iwasslu dak li nixtiequ aħna. Ktib ta' Zakkarija kapitlu 14 vers 4. U jifqu riġlejh dakinhar fuq il-muntanja taż-Żebbuġ li hi biswit Ġerusalem. In-naħa tal-Lvant u l-muntanja taż-Żebbuġ tinqasam minn nofsa bwiet wiesa ħafna min-naħa tal-Lvant għan-naħa tal-Punent. Żgur li mhux forsi meta ġej Għaxuwa permezz ta' din id-diskrezzjoni nafu li se jsir terremot. Qed jgħidilna meta jmissu saqajh fuq il-muntanja ħadd inqasam u ħajkun hemm wiet ħadd infetaħ. Naħa ħadd tmur parti ħadd tmur naħa u parti ħadd tmur in-naħa l-oħra. Ġifieri m'għandix dubju li dan it-terremot qatt irid iseħħ u jista' jkun l-istess terremot li permezz tiegħu taqa' din il-Moskeja fejn Għaxuwa jista' mbagħad jerġa' jibni t-tielet tempju fejn fih it-tielet tempju fejn fih terġa' tinżel il-glorja Xekkajna. Interessanti illi Zakkarija jgħid taraw x'jgħid u jifqu riġlejh dakinhar fuq il-muntanja taż-Żebbuġ li hi biswit Ġerusalem, in-naħa tal-Lvant. U għal min ma jafx, forsi dawk li qatt ma marru Ġerusalem, min ġieli mar Ġerusalem u fittex dan affarijiet jaf li anke ġo Ġerusalem hemm bieb fuq in-naħa tal-Lvant, illi huwa il-bieb li minnu irid jidħol Għaxuwa ġewwa Ġerusalem meta jerġa' jiġi. U din hija r-raġuni għalfejn dan il-bieb illum il-ġurnata huwa imblukkat. Għal min nerġa' ngħid għal min ġieli mar Ġerusalem, forsi rada l-affarijiet għal dawk li qatt ma marru u qed tippjanaw li xi darbat marru fiċċuhom dan l-affarijiet, ħa tarawhom għax huma parti mill-istorja. Il-bieb li minn ġo fih tgħaddi għal Ġerusalem min-naħa tal-Lvant huwa imblukkat, huwa magħluq. Għaliex? Għaliex il-profezija bħalma issa dalwaqt naraw tgħid li Għaxuwa jrid jidħol minn dak il-bieb. U allura x'kien ġara x'dinha mhix xi ħaġa li skoprejna issa dal-aħħar din hija xi ħaġa miktuba mill-profeta Eżekjel u l-poplu Ludi jaf din il-profesija. U għax jaf din il-profesija u dejjem qed jistenna l-Messija ġej biex tidħol minn dak il-bieb,
Fis-sena 1517 kien hemm is-Sultan Sulejman illi bħalma qedtilkom kien hemm l-Ottoman jokkupa Ġerusalem u għaldaqstant kienu imblukkaw dan il-bib biex meta jiġi il-Messija ma jkunx jista' jidħol minnu. Issa ma jistax jidħol Ġerusalem għax is-Sultan Sulejman imblukkaħħulu bil-ġebel. Interessanti ħbib tiegħi li naraw li anke fil-profezija Eżekjel ukoll jitkellem fuq dan il-bib illi huwa magħluq. Ġifieri Eżekjel kien diġà profetizza li dan il-bib se jiġi blukkat. Ejja ħalli taraw miegħi. Fil-ktieb ta' Eżekjel kapitlu 44 vers 1. U hawnhekk Eżekjel għadu qed jitkellem fuq il-viżjoni li kien qed jurih l-anġlu fuq dan it-tempju. U reġa' ħadni ħdejn il-bib ta' barra tat-tempju li ħares lejn il-vant dan kien magħluq. Jiġifieri anke Eżekjel fil-profezija tiegħu ħafna snin, mijiet ta' snin qabel Kristu ukoll profetizza li dan il-bib se jiġi mblukkat biex suppost il-Messija issa meta jiġi ma jkunx jista' jidħol Ġerusalem kif hemm miktub fl-Iskrittura. Imma ma wafqux hawn. X'għamlu aktar il-poplu Ottoman biex żgur Jexua il-Messija ma jkunx jista' jidħol ġewwa Ġerusalem mill-bib tal-Vant kif tgħid l-Iskrittura l-profezija għamlu ċimiterju quddiem dan il-bib. Għaliex jafu li Jexua il-fatt li huwa pur ma jistax imiss ma' affarijiet maħmuġa. Allura huma qed jgħidu isma' mela dan ma jistax jirfes minn fuq l-oqbra, ma jistax jgħaddi minn ġo dan iċ-ċimiterju. Allura ma jistax jidħol issa mill-bib tal-Vant, kemm minħabba li hemm iċ-ċimiterju ma jistax jgħaddi minn fuq u kemm anke jekk isib xi mezz, il-bib issa huwa blukkat. Araw naqra x'jagħmel il-bniedem biex verament iżomm il-Alla milli jerġa' jiġi jammar fostna. Imma ejja ma nkunux imqarqa ħbib tiegħi. Jexua żgur li rġa' ġej. M'għandix dubju illi l-kelma tgħid illi Jexua se jerġa' jiġi, aħna nafu li ser jerġa' jiġi. U interessanti naraw xi tgħid anke il-kelma. Għalhekk ejja morru miegħi eżatt fil-ktieb ta' Eżekjel kapitlu 43 u ħanibdew minn vers 1. U hawnhekk vers 1 ser jerġa' jitkellem fuq il-viżjoni li Eżekjel kellu permezz tal-anġlu. Imbagħad ħadni ħdej il-bib li ħares lejn il-Vant. U ara sebħ Alla ta' Iżrael ġej min-naħa tal-Vant u ħossu ta' ilma kotran u l-art kollha iddiet b'saħħtu. Mela x'qed jgħidilna? Qed jgħidilna li min-naħa tal-Vant reġa' ġej il-Messija, minn dak il-bib ser jidħol alla volja is-Sultan tal-Ottomani, is-Sultan Sulejman imblukkah għal xejn għamlu ċ-ċimiterju quddiem dak il-bib, illa li Jexua l-Messija minn hemm irid jirritorna, minn hemm irid jerġa' jidħol f'dan il-bib. Ħankomplu naqraw. Vers 3. U d-dera li rajt kienet bħad-dera li kont rajt meta ġibi xi ħarbat il-belt u bħad-dera li kont rajt ħdej xmara kebar u nxħitt għal wiċċi. U daħal sebħ il-mulej fit-tempju mill-bib li ħares lejn il-Vant. Min fejn daħal sebħ il-mulej, x'inhi sebħ il-mulej? Id-dawl tal-Alla, ix-xekajna glori, il-glorja qaddisa minn hemm se terġa' tidħol minn dak il-bib. Alla volja l-bniedem jissabbat saqajh, alla volja l-bniedem jissupervja, jrid jagħlaq il-Alla barra, bħalma ħafna qed jagħmlu anke llum. Qed jalqulu l-bib lill-mulej qed jgħidulu le ma rridux f'ħajjitna. Imma dawn huma niż żbaljati
illa li Alla ġej, Alla għad jirrenja, Alla għad irid jerġa' jibda jmexxi din id-dinja taħt sema ġdida, art ġdida f'ħajja ta' eternità. Kontrarju għal bħalma jasbu ħafna jasbu li aħna ħankun qed ngħixu f'xi ġenna illa li xek mal-min, il-kelma tal-Alla ma tgħidx hekk. Il-kelma tal-Alla tgħid f'wieħed mis-salmi li l-umli jirtu l-art. Jiġifieri għall-eternità aħna ħankun qed ngħixu fuq din l-art il-mexxija minn Jaxua il-Messija innifsu li jkun qiegħed taħt Alla l-Missier. U dan huwa s-sabiħ tal-Iskrittura biex iseħħ dan kollu. Jaxua irid jiġi u jidħol mill-bib tal-Vant biex jgħaddi għal ġewwa Ġerusalemm. Qabel isir da kollox, qabel naraw sema ġdida, qabel naraw art ġdida, qabel naslu għal ġudizzju, qabel nibdew nagħmlu fl-eternità mal-mulej fuq din l-art, l-ewwel ma jrid jiġri li jiġi Jaxua. U l-moment li tmiss saqajh mal-muntanja ħadd inqasam ħajsir wid bejnietha f'nofsa. U Jaxua se jibda jirrenja minn din id-dinja. U ħajjidħol ġewwa Ġerusalemm kif qed naraw minn dan il-vers. U daħal sebħ il-mulej fit-tempju mill-bib li ħares lejn il-Vant. U refani ruħ u ħadni fil-bitħa ta' ġewwa. U wara kien mimli t-tempju b'sebħ il-mulej. Biex kien mimli t-tempju? B'sebħ il-mulej. X'inhu sebħ il-mulej? Sebħ il-mulej hija l-glorja xekajna, id-dawl tal-Alla l-Missier. Iva ħbib tiegħi, Alla l-Missier reġa' ġej lura biex jammar magħna. Alla l-Missier reġa' ġej lura biex jammar fostna. Bħalma kien jammar fostna fl-Antik Testament permezz tal-tabernaklu, għalkemm il-kelma Ebrajka propja duram mhijiex ma tfissirx li Alla ridhom jibnu tabernaklu biex ikun jista' jammar f'nofshom. Imma il-propja kelma t-tifsira u hawnhekk jidħol is-sabiħ meta tistudja anke il-lingwa oriġinali ta' kif inhi miktuba il-Bibja, il-kelma oriġinali f'dan il-każ duram tfisser illi Alla qallhom ibnuli tabernaklu biex jiena nkun nista' nammar ġewwa fikom. Ġo fina, mhux biss nofsna, bħalma nafu llum il-mulej qiegħed f'qalbna. Ġofina, din dejjem kien il-pjan tal-Alla, Alla dejjem li tkun ħaġa waħda magħna u l-bniedem b'dak li għamel anke bħalma qed naraw, għalkemm forsi tgħidu imma dan isma' Ottoman da ma kinux Kristjani, għadkom ma tafux kemm hawn Kristjani li l-mulej qed jalqulu l-bieb. Meta l-mulej ġie jħabtilhom il-bieb u jgħidilhom isma' imxu wara l-liġi tiegħi. Ħafna Kristjani li l-mulej xedulu. Le, inti kont waqqajt tal-liġi mela inti ma tiftakarx kont tagħmilt jew. Ma tafx il-liġi tal-Alla ġibta fix-xejn int. Iva ħbib tiegħi. Ħafna nies Kristjani illi huma mqarqin, mhux it-tort tagħhom daw huma nies imqarqa għaliex min qed jellimhom. Huwa mqarra u allura l-għama imexxi l-għama. Imma mi skuża. Alla għalna fil-ktib ta' Daniel illi fl-aħħar żminijiet l-erf ser jikber u l-erf ser jikber għaliex illum hemm il-mezzi tal-internet, illum tista' tfittex tagħmel ir-riċerka tiegħek aħna mberkin. Jiena niftakar meta kont għadni tifel ridna nagħmlu xi riċerka, kien ikollok toqgħod tiftaħ xi enċiklopedija u tfittex fiha. Jew inkella konna nitilgħu il-belt u immorru fil-Librerija Nazzjonali u nqogħdu nfittxu hemm u nqalbu naraw x'nistgħu nsibu bħala informazzjoni fuq is-suġġett li l-iskola kienet titlobna nagħmlu. Illum aħna mberkin. Illum nafsu buttuna u għandna l-informazzjoni kollha qudiemna fl-internet f'sekonda. M'għandniex skuża li l-verità m'aħniex nisimgħuha. U hija tal-biża meta naqgħu fidejn il-mulej u l-korla tiegħu tiġi fuqna li xedinna isma', intom kontu tafu għal-verità, intom smajtu għal-verità, ma ċċettajtuhiex. Għalhekk ngħidilkom ħbib tiegħi, dak li jgħid Alla ma jinbidel qatt. U l-istess ħaġa bħalma ngħidu għall-kmandamenti, il-kmandamenti qatt ma nbidlu, il-liġi tal-Alla qatt ma nbidlet għaliex Alla stess f'Malakija
kapitlu 3 vers 6 jgħidilna jiena il-mulej ma nitbiddilx. U l-istess anki daw il-profeziji li qed naqrawlkom, kollha jridu jseħħu, kollha rridu jseħħu. Għaliex għax Alla ma jitbiddilx. Alla mhux se jgħid rajt ma labdew 2000 sena ta' minn meta tali u le sabdilt femti. Le, Alla ma jibdel femtu qatt. Alla żgur li se jerġa' jinżel jammar bil-glorja qaddisa tiegħu fit-tempju illi Eżekjel jgħid illi se jibni il-Messija. Issa meta ngħid jibni il-Messija ma jfissirx li l-Messija se jkun qed jerfa' l-ġebel fuq spaltu jew inkella qiegħed il-ġebel jew jagħmel it-tajn. Ma dan huwa tempju li ser jitla' meta l-Messija jkun qiegħed fostna. U minn ġo fih joħorġu d-digriti, minn ġo fih joħroġ it-talin skritturali. U kunu għafu li minn dan it-tempju it-talin skritturali li ser joħroġ huwa l-istess talin li Alla tagħna fil-liġi tiegħu, fit-Torà, dak li hemm miktub fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. L-istess liġi se jkun qed imexxi Jaxua. Fuq dan ħanamlulkom programm dalwaqt. Mhux suppost forsi jkun twil ħafna, jista' jkun programm ta' darba, forsi jkun naqra twil iktar minn tas-soltu, ma f'darba nippruvaw nikkavajjaw xi ħaġa importanti li rridu ngħidu fuq kif imexxi Jaxua, kif Jaxua minn dan it-tempju li ħajkun ġewwa Ġerusalemm skont il-profezija ta' Eżekjel se jkun qiegħed jirrenja skont il-liġi ta' Alla. Ma jistax ikun bħalma jgħidu ħafna fil-knejjes Amerikani Kristjani llum illi m'għadniex taħt il-liġi, mela allura Alla fuq xi ħajġġudikana jekk m'hemmx liġi. Jekk m'hemmx liġi ma jistax jakkużak li inti għamilt xi dnub, għax m'hemmx liġi ma ksirt xejn. Allora kemm ma jreġix dal-argument li illum il-liġi ma tixtol, illi Kristu għal liġi. Ma dana hemm tal-im biżżejjed fuq l-internet min-naħa tagħna fuq il-website tagħna messianicmalta.org, inħeġġiġkom ħbibtiegħi morru isimgħuhom ħalli titgħallmu, ħalli tissimgħu u tkunu tafu il-verità. Ejja ħanaraw x'għandu xi jgħid issa il-profeta Zakkarija. Morru miegħi fil-ktieb ta' Zakkarija. Mela, il-ktieb ta' Zakkarija kapitlu 14 vers 16. Tinsawx qed ngħidu. Qed ngħidu li meta jerġa' jiġi Jaxua ħajkun qed imexxi ħajkunu f'effett it-Torà. It-Torà ħatkun f'effett. Magħha nkunu nimxu. Araw xejdilna. Zakkarija kapitlu 14 vers 16. U dawk li jeqpa mill-ġnus kollha jtitkellem nies ta' madwar id-dinja, il-popli li jkunu fid-dinja jemmnu f'Jaxua. Dawk li jeqpa mill-ġnus kollha li jkunu ġew għal Ġerusalem jitilgħu minn sena għal sena biex iqimu is-sultan il-mulej tal-qtajja u biex jiċċelebraw l-Għid tal-Arajjex. X'ħajkunu qed jagħmlu dawn in-nies minn sena għal sena? Jitilgħu Ġerusalem biex iqimu lill-mulej, iqimu lill-Alla l-Missier. L-istess ħaġa li kien qallhom fit-Torà meta qallhom illi isma' qal 3 darbit fis-sena tidu titilgħu Ġerusalem sabiex tiltaqgħu miegħi fit-tempju. L-istess ħaġa ħatkun qed tiġri meta Jaxua jerġa' jibni dak it-tempju. Allura ġejja, u dawk li jeqpa mill-ġnus kollha li jkunu ġew għal Ġerusalem jitilgħu minn sena għal sena biex iqimu s-sultan il-mulej tal-qtajja u biex jiċċelebraw Għid l-Arajjex. U min mill-familji tal-art ma jitlax Ġerusalem biex iqim is-sultan il-mulej tal-qtajja fuqhom ma tinżilx ix-xita. Ħataqa' saħta fuq daw in-nies li ma jiġux biex iqimu l-mulej ġewwa Ġerusalem. Dak li qed jgħid Zakkarija il-profeta. Qed jitkellem fuq l-aħħar żminijiet da mhux qed jitkellem fuq meta kien hawn Jaxua 2000 sena ilu, dan qed jitkellem fuq meta ser jerġa' jiġi Jaxua. U jekk it-tribut tal-Eġittu ma jitlax u ma jiġix, issa aħna nafu li l-Eġittu jissimbolizza id-dnub, jissimbolizza dak il-pajjiżi li ma jridux jafu balla.
U jekk it-tribu tal-Eġittu ma jitlax u ma jiġix fuqhom ukoll jaqa' id-darb li bih il-mulej jidrob il-ġnus li ma jitilgħux biex jiċċelebraw Eid l-Arajjex. Mela, se jaqa' l-mart fuqhom ukoll. Se jaqa' l-mart fuq dawn in-nies ħajkun hawn problema kbira. Diġà bdejna naraw għas-seħħlieta b'dak li għaddejjin bħalissa, infakkarkom għal min qed jara dan il-programm xi żmien wara li jkun irrekordjat, dan il-programm qed jiġi rrekordjat fi żmien meta f'Malta bħal kumplament tad-dinja bħalissa għaddejja mill-problema tal-COVID-19 coronavirus. Jekk il-poplu mhux se jdawwar wiċċu lejn il-mulej u jerġa' jibda jimxi mat-Torah, din il-problema ħatiqpa ma' wiċċna għal ħafna u ħafna snin. Imma dan mhux il-programm tal-lum, dak nagħmlu programm ieħor fuq. Ejja nkomplu naraw x'qal Zakkarija. Vers 17, dan ikun kastik l-Eġittu u kastik il-ġnus kollha li ma jitilgħux biex jiċċelebraw Eid l-Arajjex. Din hija profezija bħal mettilkom Alla ma jinbidilx, jiena nemmen illi dak li hawn miktub f'din il-kelma ser isseħħ u ejja ħbib tiegħi nindinaw ejja ma nqarqux bina nfusna. Kulħadd jaf kemm Alla huwa kbir, kulħadd jaf kemm li bħal Alla ta' Iżrael m'hemm imkien. Alla ma taħsibux li ġara xi ħaġa fid-dinja li Alla ma kienx jaf biha, illi Alla għabdu fuq waħda. Alla kien jaf li t-tieni tempju kien se jinqered. U għalhekk ippermetta li l-ispirtu tiegħu joħroġ minn ġew il-post imsejjaħ il-qaddis tal-qaddisin u jidħol u jagħmel ġo qalbna. Kien jaf li mhux se jkun hemm tempju fejn nistgħu mmorru niltaqgħu miegħu, allura fil-pjan tiegħu Alla għamel li hu jiġi jammar fina. U għalhekk qed ngħidilkom għaliex illum m'hemmx tempju, imma il-fatt li inti temmen f'Jaxua, jekk inti verament temmen li Jaxua ġie f'din id-dinja, miet u qam il-mewt, inti m'għandek bżonn l-ebda tempju. Illa għaliex għax issa dak l-ispirtu qiegħed jammar ġo fik. Mhux jekk jgħid l-Apostlu Pawlu fil-litra l-ewwel litra lill-Korintin kapitlu 6 vers 17. X'inhu? Ma tafux li ġisimkom huwa it-tempju tal-Ispirtu Santu illi jammar ġo fikom li intom irċevejtu mingħand Alla il-Missier. X'inhu t-tempju? Tempju huwa l-post fejn Alla għażel li jammar. Mela jekk Pawlu qed jgħidilna issa aħna t-tempju, Alla għażel li jiġi jammar fina. Ħanaraq din il-frażi għaliex naf li hemm programm ieħor illi din il-frażi tista' tgħin biex tkun ta' introduzzjoni. Jexxua reġa' ġej lura ħbib tiegħi. Jexxua reġa' ġej lura biex jiġbor in-nies tiegħu minn nazzjonijiet kollha. Ejja verament nippreparaw it-triq, ejja verament nagħmlu triq għall-mulej biex inkunu aħna lesti preparati biex meta jiġi nkunu nistgħu nilqawh. Biex nagħmlu dan irridu ninsew dak kollu li tallimna u naraw verament x'tgħid l-Iskrittura. Insew il-gideb li għalmet il-Knisja Kattolika. Insew il-ħmerijiet u l-iżbalji li tisimgħu bil-Knisja Evanġelika. Erġa' ibda mill-ġdid. Erġa' ibda studja l-kelma tal-Alla. Moħħ ludi, mhux moħħ Grieg jew Grego-Ruman, mhux moħħ Amerikan. Alla qatt ma kien Grego-Ruman, Alla qatt ma kien Amerikan, Alla dejjem kien ludi. Alla dejjem mexa mal-poplu ludi. Il-poplu ludi se jaħtiegħu. Imma fuq dan nitkellmu aktar il-qoddim fi programmi oħra, f'din is-sensiela ħanifqu hawn nispera li oġbitkom, nispera li tallimtu xi ħaġa. Inħeġġixkom biex jekk intom tixtiequ tisimgħu aktar tagħlim, idħlu fuq il-website tagħna messianicmalta.org jew inkella idħlu fuq YouTube
jew Messianic Malta jew nkella Martin Stivana, u hemmhekk issibu ħafna talim milli nkunu qed nirrekordjaw aħna. Imma jekk tridu wkoll tistgħu tingħaqdu magħna għat-talim illi aħna nagħmlu kull nhar ta' Sibt, għaliex aħna nżommu l-jum tas-Sibt qaddis kif jgħid ir-Raba' Kmandament, u l-kmandament tas-Sibt huwa li fis-Sibt, fil-jum tas-Sibt, titissir laqa qaddisa, laqa ta' tifħira l-mulej. Bekk aħna niltaqgħu fil-jum qaddis tas-Sibt, nibdew fl-10 ta' filgħodu, l-Aqua Marine Hall fit-Topaz Hotel, bħalma dejjem qedtilkom nagħmlu studji tal-paraxa, nfaħru l-mulej bil-kant, nagħmlu studju bibliku, naqsmu l-ħobs, nagħmlu t-talb li jkun hemm bżonn u dak kollu jisir ġo service aħna nagħmluh. Jekk intom tixtiequ tingħaqdu magħna, il-bib huwa miftuħ għal dawk li verament għandhom qalbhom sinċira, dawk li verament qed ifittxu lill-mulej. Għaliex bit-talim tagħna tkunu żgur iċċalenġjati. Għaliex it-talim tagħna għal ħafna huwa ġdid. U għalhekk ħafna jibżgħu jiċċettawh. Imma jekk inti verament il-mulej qed isejjaħlek, u hawnhekk nixtieq nagħmilha ċara li jekk il-mulej qed isejjaħlek, tgħidlux ma rridx, tgħidlux issa nibda għada, jekk il-mulej qed isejjaħlek illum, issimgħu u bdieħ illum. Sakemm nerġa' niltaqgħu fi programm ieħor bib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjanika, insemmilkom Shalom.